L-impjegati li ilhom sena bil-paga minima mhux biss se jgawdu miż-żieda maqbula fil-ftehim iffirmat bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali f'April li għadda, iżda se jgawdu wkoll miż-żieda tal-aġġustament tal-għoli tal-ħajja u s-supplement tal-paga minima. Biex bekk, kull impjegat bil-paga minima li għandu minn tal-inqas 18-il sena u ilu iżjed minn 12-il xahar fl-istess impjieg se jiżdied b'75 fil-ġimgħa tal-kola, euro ieħor fil-ġimgħa supplement skont il-ftehim maqbul dwar il-paga minima u 3 euro oħra fil-ġimgħa skont kif maqbul mal-imsieħba soċjali fit-28 ta' April. Dawn jerġgħu jiżdiedu mat-tieni sena fl-istess impjieg, kif spjegat Sandra Gatt, id-direttur tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u x-Xogħol. Dak il-persuna li s-sena d-dieħla ħajala sentejn f'dak l-istess post tax-xogħol, dik il-paga ħadd iżdiedlu bi 3 euro oħra, 1 euro da supplement u 1.75 hija tal-kola. Ġifieri il-paga ta' dak il-persuna mid-2016 għat-2018 ħatkun żiedet b'8.75 €. Dawk li m'għandhomx 18-il sena jew milhomx sena fl-impjieg iżda xorta jitħallsu bil-paga minima wkoll se jaraw żieda fil-pagi tagħhom. L-impjegati ta' 16-il sena bil-paga minima bħalissa jitħallsu 160 € fil-ġimgħa. Biż-żieda tal-kola u s-supplement euro ieħor fil-ġimgħa se jibdew jitħallsu 162 € fil-ġimgħa. L-istess żidiet japplikaw għal min għandu 17 u 18-il sena u beda issa jitħallas bil-paga minima. Biex dawk ta' 17-il sena minn 162 € fil-ġimgħa se jibdew jitħallsu 165 € fil-ġimgħa. Fil-waqt li dawk ta' 18-il sena minn 169 € fil-ġimgħa se jiżdiedu għal 172 € Dan kollu jmur id fit ma' miżuri oħrajn fil-baġit tal-2018, baġit li ħaseb f'kulħadd u li qed ilesti lil pajjiżna għall-futur.